xi ħeġġek ta' kull sena tibqa' semmu tagħti l-offerta tiegħek. Aħna l-ħeġġa għal attività bħal din li hija tradizzjonalment imġarri għall-aħħar ġifieri tagħna waħedna kważi dik qiegħda fid-demm jiena ġifieri l-bużnannu tiegħi din l-istorja tagħha bdiet li taw donazzjoni biex tiġi din l-istatwa sabiħa li għandna u nannu l-bużnannu tiegħi nannu Tommi kien wieħed mid-donaturi li ta' parti mis-somma għall-ħlas tagħha. Allura isa speċi id-demm jinteret kemm jiena u kemm hija ġifieri nidħlu bħala gruppa u nippruvaw titħabat mal-dor marraħalek biex taqqat dak il-tmirreffija u jerbu forċina ħalli nagħtu l-offerta tagħna biex inkunu nistgħu nġorru l-vara. Sfortunatament tarġajna dis-sena batejna ġifieri ma l-akbar hemmhekk inti għandek offerta x'tagħti u tieqa' ferm. Ngħidha ġifieri nieħu pjaċir li nidħol hemm imisni ma jmissniex jekk ma jmissniex dis-sena ma naraw sandieħla mingħajr ma naqta' qalbat. U minkejja li dis-sena ma rnexxilekx, is-sena dieħla ħaterġa' tipprova? Dik jiġifieri ġoddem tiegħi personali jiġifieri nipprova qed attiv anke fil-parroċċa jiġifieri diversi kommissjoni u komitati u speċi il-festa toġobni.